Dan Antoine Rendic, żagħżugħ ta' 26 sena. Antoine kien soċju fil-mużew ta' Whitelline. Bl-imħabba u d-devozzjoni tiegħu, Antoine ġibed ħafna żgħażagħ leħ u lejn il-mużew. Kemm inni ngħidlek meta ġiju fin-1997 kien ġab ħafna żgħażagħ miegħu. Kien żagħżugħ ferri ħafna, kien koraġġjuż ħafna wkoll. Is-sena 2001. Il-mużew ta' Whitelline jorganizzaw ħarġa għaż-żgħażagħ tal-mużew lejn Għawdex. Antoine ikun wieħed mill-organizzaturi. Badna tritana li Għawdex, niftakar kellna ma nisimgħu quddiesa hemmhekk Għawdex stess wasalna ftit tard. U id-dispjaċih li wasalna tard minflok imbagħad spiċċajna Edna Rosario hemmhekk. L-aħħar biċċa li kellna nagħmlu kellna mmorru ix-xlendi għall-aħħar ftit sigħat tal-ġurnata. Antoine u xi ħbieb oħra iduru ftit fiż-żona tax-xlendi. Hemmhekk hemm mar li għandu dalar tidħol fih trid tgħum biċċa mal-blat fuq barra, mbagħad tidħol ġolar. Ġieli konna morna, mhijiex daqshekk perikoluża u ħriġna minn ġolar ġifieri su xejn mhu xejn. Mbagħad morna lura lejn l-art u f'ħin minnhom innutajna li kien hemm xi grupp żgħir ta' tfal li ma kinux mal-oħrajn. Antoine mill-ewwel imur ifittex lil dawn it-tfal. Ħaseb li forsi setgħu marru ġolar u bekk jew hekk l-unika forsi post ta' ftit periklu u lew ħaġa li mar ifittex hemm. Li naf illi f'ħin minnhom wieħed mis-soċi ġie fuqi u qal isma' li sta jkun ma rajtx il-Antwanu għaliex mar ifittex xi tfal u għadu ma ġiex lura għalli mhux soltu tiegħu idhom daqshekk. U kien dak il-ħin li wkoll isni allarmajt ruħi għaliex Antwan ansi kien jinsisti ħafna stess illi kollha nżommu l-ħin nibqgħu flimkien fi żgur ma kien se jallarga mingħajr ma jafża xejn b'xejn. Antoine ma setax imur lura għax waqt li kien qiegħed ifittex il dawk it-tfal ereq u miet. U kien dak il-ħin li sirna nafu bit-traġedja li kienet ġrat. Fil-Knisja tal-Madonna tal-Grazzja f'Ħażabbar, Antoine jingħata l-aħħar tislima. Kien hemm knisja mbullata bin-nies, il-Knisja ta' Ħażabbar hija knisja kbira, jiġifieri il-ġid li għamel ma kienx jagħmlu magħna biss iż-żgħażagħ li kien taqa' magħna ma żgur li fil-ħin liberu tiegħu wkoll kien jagħmel ħafna ġid anke ma' nies oħra. Il-funeral kien diffiċli, il-funeral kien diffiċli ħafna għalina kollha, naħseb wara għall-familja tiegħu. Kenna xalla tal-Juventus għax nafu li kien supporter tal-Juventus u tellajnija għall-offerti. Dik kienet xi ħaġa li naħseb kien tħares li għallum kien simbolu li stajna nagħmlu aħna dak il-ħin. Li laqtitni ħafna darba kien konnet nagħmlu lezzjoni u kien qalilna llum nixtieq insaqsikom fuq xi ħaġa li tibżgħu minnha. Kulħadd min jgħidlu jien naf nibża li weġġa, nibża li hekk, nibża li hekk. Mbagħad fl-aħħar kien qalilna l-iktar ħaġa li nibża f'ħajti jien hija li nitlef lil ommi għax ma nafx kif ngħix mingħajrha. Antoine Rendic, is-soċju, iż-żagħżugħ li tilef ħajtu biex jisalva l-ħajja ta' ħaddieħor. U li natana ħafna li aħna llum. U żgur ngħidlu grazzi. Żgur ngħidlu grazzi. Grazzi tal-li għamilt magħna biex inti ta' 26 taffettwa il-ħajjiet ta' ħafna tfal li għadhom isemmuk sal-lum 12 sena wara. ċifu għole. Għalkemm għadda ħafna snin, sa kważi 12 sena, Antoine nibqa' spiss niftakar fih għaliex huwa bniedem li għamel impatt f'ħajti u f'ħajjat ħafna nies oħrajn. U għalija dak kull eroj li bil-ħajja tiegħu iktar milli kif miet, iktar kif għex.
fl-aħħar mill-aħħar tgħid li l-baħar ħadlek ħabib tiegħek. Għax aħna fl-aħħar mill-aħħar kien ħabib tagħna. Nispera li l-mewt tantwa tkun ta' talimu għal kulħadd u tagħmel ħafna ġid. Għall-aħħar darba ton. Ciao.